Jekk il-ħaddiema jħossuhom apprezzati, jaħdmu b'aktar dedikazzjoni u jgawdu dawk li jieħdu s-servizz. Dan kien is-sentiment li qasmu magħna żewġ ħaddiema fl-Awtorità tal-Artijiet li tkellimna magħhom dwar il-ftehim kollettiv li ġie ffirmat lejn tmiem ix-xahar li għadda li minnu se jgawdu 70 ħaddiem. Maxine Bonnet hija Senior Manager fl-Uffiċċju Legali u Josette Abela għandha l-istess kariga fl-uffiċċju li jħossib il-kuntratti. It-tnejn jemmnu li dan il-ftehim li kien ilu mistenni mill-ħaddiema huwa kruċjali għal diversi raġunijiet. Fost oħrajn il-ħaddiema fl-awtorità se jgawdu minn żidiet fil-pagi, titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol u miżuri li jilħqu bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Aħna bħala persuni li benefikajna minnu fiħdan l-uffiċċju tagħna anke tisma' nies jitkellmu mal-awtorità kollha kulħadd dan intlaqa b'mod pożittiv ħafna. Konna qiegħna ħafna li ħallu raqsek dak li jkun qed jistenna li fl-aħħar tagħlaq u tibda tgawdi minnu. Naħseb li kien hemm feedback pożittiv ħafna. Maxine rimarkat li b'dan il-ftehim il-ħaddiema jħossuhom apprezzati aktar u jaħdmu b'aktar impenn. Iċ-ċentru għandu jkun dejjem il-ħaddiema, x'inti meta l-ħaddiem ikun kuntent dejjem ħajati aktar f'kollox, imma rajnija, ġifieri meta aħna qegħdin naħdmu u nafu li qed niġu valutati, inti l-performance tiegħek mingħajr ma trid tgħid ħanaqti dik in-naqra oħra, ħanipprova nagħmel aħjar. Josette żiedet li dan kollu jissarraf f'servizz aħjar lill-klijenti. Il-klijenti tagħna huma l-iktar ħaġa importanti li għandna aħna naqduhom ġifieri kemm nistgħu u ġifieri dejjem nisimgħu u ngħinuhom fejn nistgħu għax huma meta jiġu hawn mhux dejjem ikunu jafu eżatt anke f'liema sections irridu jmorru jew inkella fejn wasal fl-istadju li wasal ġieli aħna dejjem huma jiġu l-ewwel għall-awtorità. Naħseb li jekk aħna l-performance tagħna titjib, ovvjament in-nies hemm barra jkun qed igawdu minn dawn l-affarijiet ukoll.